Fl-ewwel 5 xhur tas-sena kienu kważi 600,000 fil-persuni li għaddew xi jiem f'xi stabbilimenti tal-akkomodazzjoni f'pajjiżna, li jfisser lukandi guest houses jew villaġġi għat-turisti. Din hija żieda ta' 2.8% meta mqabbel mal-istess perjodu fis-sena 2015. Żdiedu wkoll li b'kollox qabżu 3,100,000 lejl biex fl-ewwel 5 xhur tas-sena li jinkludu xhur xitwin ta' Jannar u Frar kien hemm 55% tas-sodod fil-lukandi okkupati. Jekk wieħed jieħu biss Mejju, l-aħħar xahar li hemm tarif dwaru isib li kien hemm tnaqqis marġinali bil-lukandi ta' 5 u 3 stilel jirreġistraw inqas iljieli. Il-lukandi ta' 4 stilel baqgħu l-aktar infittxija fejn mhux biss ħadu 48% tat-total ta' nies li għaddew lejl f'xi stabbiliment ta' akkomodazzjoni iżda raw żieda fuq Mejju tas-sena ta' qabel ukoll. Il-medja ta' dawk li għażlu jgħaddu xi jiem f'lukanda għamlu dan għal 5 stiljieli.